nhar is-Sibt li ġej tpaxxuhomx. Il-poplu Malti wawċi jitkellem. Ħadd ma emmen l-istejjer li beda joħloq Robert Abela. In-nies qalu le għal kampanja negattiva li mmexxa l-Partit Laburista billi taw appoġġ b'saħħtu lill-Partit Nazzjonalista. Id-distak bejn iż-żewġ partiti issa niżel għal 3% biss. U l-messaġġ kien wieħed ċar, il-poplu ma riċjati fiduċja lil Robert Abela minkejja li hu stess kien rabad din l-elezzjoni Ewropea miegħu innifsu. Ejnuni, se terġgħu tkunu warajja. Ejnuni u kunu miegħi. Erġgħu kunu miegħi. Matul is-siġġimat ta' kampanja elettorali, il-Prim Ministru Robert Abela prova jbeżza bil-gwerra, bl-establishment u saħansitra anke bin-nasess. Ftakru li vot li mhuwiex se jintefa' għall-Partit Laburista huwa vot għall-establishment. Anke l-attakki fuq il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola sfumaw fix-xejn u r-risposta kienet 87,000 vot. L-istess fil-każ tal-attakki feroċi fuq David Casa, strateġija illi fallit. Bl-MP Nazzjonalista jerġa' jiġi elett għal 5 darba. Din il-kampanja bla dubju kienet iddominata wkoll mill-eluq tal-inkjesta Vitis, fejn mill-1218 il-paġna ta' inkjesta ħareġ ċar li hemm biżżejjed evidenza biex Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Keith Kembri flimkien ma' Chris Fern u Edward Cicluna jitresqu l-qorti, akkużati fost oħrajn b'korruzzjoni, frodi u ħasil ta' flus. Bil-Prim Ministru jispiċċa jattakka anke lill-ġudikatura. ħadd tal-pajjiż illi jitmexxa mill-buon sens jemmen illi l-għażla tas-sija tal-ġurnata tal-ftuħ tal-kandidatura tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali li ħabtet mal-eluq ta' inkjesta maġisterjali li kienet ilha għaddejja 4 snin u nofs ma kellix warajha dak il-ħsieb. Matul il-kampanja l-Partit Nazzjonalista nduna bil-gideb u l-manipolazzjoni tal-Labor dan meta kixef id-99 frodi elettorali tas-siġġiewi. Frodi konfermata mill-qorti minn 22 maġistrat. B'kuntrast mal-Labor dawn kienu siġġimat fejn il-Partit Nazzjonalista sema lin-nies u Bernard Grech imbotta proposti li verament jindirizzaw l-isfidi tal-pajjiż. Emmen li fit-8 ta' Ġunju se tieħu l-ewwel pass lejn il-bidla li trid il-bidla li hemm bżonn, il-bidla għali. Desiree Grech, Net News.